Amy Camilleri hija om ta' 42 sena bħal ħafna oħrajn. Tpoġġi lill-ulieda l-ewwel u qabel kollox, tisilet mal-ħin u tara li tlaħħaq ma' kull m'għandha bżonn tagħmel hi u għaż-żewġ ulieda. Iżda l-istorja ta' Amy hija mimlija mewġ u tiġrib li ftit kapaċi jiġġieldu. Ftit biss wara li żżewġet fl-2001, Amy tilfet l-ewwel tarbija tagħha. Minn hemm it-tobbandonaw li l-kliwi tagħha ma baqgħux jiffunzjonaw kif suppost. U għalhekk biex tibqa' tgħix, kellha bżonn mod urġenti ta' kif ġisimha seta' jinfiltra d-demm. Kont nagħmel dialysis. Dialysis hija tip ta' trattament fejn inti tmur fuq magna, jkollok 4 sigħat, teħel ikollok excess jew ikollok catheter ġonqok, jew ikollok fistula, ġifieri vina mqabda aw bil-labar imqabdi mal-vina, jiena ma kontx nagħmelhom dak kont kelli catheter ġonqi. U teħel ma din il-magna fejn din tiffiltralek il-kliwi tiegħek, issa kienet artificial kidney biex inti tkun tista' tkompli tgħix. Ħajjitha reġgħet inbidlet wara li fl-2002, wara proċess twil ta' testijiet mediċi, omma offritilha li tagħtiha l-kilwa tagħha. Sentejn wara kellha l-ewwel wild, tifel kif dejjem xtaqet. Minn hawnhekk ħajja minn bidlet tal-aħjar, għaliex issa kienet qed tiddependi biss fuq pilloli u mhux trattamenti mediċi ta' 4 sigħat. Iżda l-problemi reġgħu tfaċċaw fit-tieni tqala. Fatti meta kelli t-tifla kelli bżonn nieħu ħafna demm throughout the pregnancy biex nibqa' demm biex nwasal sal-aħħar, kull xarej kont nidħol nieħu 2 units demm, jiġifieri kemm bżonn już ħafna demm salva li tqala nista' ngħid biex tajtu għelli t-tifla. Fl-2014 ġisimha beda jiġħad il-funzjoni tal-kilwa li tagħta omma u Amy kellha terġa' titpoġġa fuq trattament mediku. Iżda din id-darba kienet ferm aktar kifra. Hemmhekk id-dialysis kien jisu aktar kifra għax kelli żewġ titfal nieħu ħsieb qabel ma kellix tfal, allura inti trid tmur trattament, trid tibqa' dejjem mal-ħajja, plus li meta tkun fuq dialysis inti għandek ħafna fluid restricted ma tistax tixrob kollox, ma tistax tixrob kemm trid. Iktar minn litru ma tistax tixrob tittot sopop, ħaxix, te, talli l-aġin, talli r-ross, qed tifhem, jiġifieri it's very hard especially in summer. Iżda reġa' kien hemm raġġ ta' tama. Sentej ilu eżatt August 2016 uħti salvat li ħajti raġat, nirringrazzja minn hawnhekk kemm lilha u kemm l-ommi u nista' ngħid li ħajti I'm not surviving, I'm living. Jien hekk ngħid bil-kilwa tommi kelli żewġ titfal u bil-kilwa toħti jalla l-mulejti nistaħħa biex ngawdihom u nħoħsibhom nrabbihom u nwassalhom għalfejn għandhom jaslu. L-appoġġ ma sabitux biss mill-familja jew mill-qraba, iżda anke mill-ġirien li kienu jgħinuha fil-faċendi, għaqdiet volontari li kienu jibgħatu persuna tgħinha fit-tissir u fuq kollox, is-servizzi mediċi offruti fl-isptarijiet tagħna. Lil-Amy kellimniha waqt il-bidu ta' kampanja ta' One Radio li għandha lan li tħeġġeġ lil pubbliku jagħti d-demm. Iżda ħafna għadhom jistaqsu, id-demm tiegħi għandhom bżonn. Nixtieq ngħid li inti l-ewwel nies qed issalva l-ħajja ta' ħaddieħor, kieku ma kienx id-demm li ħadd jien ma kienx titwiegħed it-tifla x'qed ngħidlek kull xahar kont niġi ġifieri qed tħoss sodisfazzjon għax qed tgħin l-ħaddieħor, jiġifieri minn hawnhekk inħeġġeġ in-nies li jiġu jagħtu d-demm ma jaqtgħux qalbhom għaliex għal dik id-daqsxejn ftit ħin tiegħek li qed tagħti u dik il-forsi daqsxejn biża' wara ħadd tħoss sodisfazzjon li salvajt ħafna ħajjiet.